Investiment ta' 600,000 euro mifrux fuq sentejn se jwaslu għal aktar għajnuna lil laqdiet volontarji li jtellu avvenimenti fil-komunitajiet tagħhom. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u l-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri varaw skema ta' għajnuna finanzjarja l laqdiet volontarji biex jingħataw appoġġ u sostenn finanzjarju brabta mal-aspett taż-żamma tal-ordni fl-organizzazzjoni ta' attivitajiet li jsiru minn żmien għal żmien fid-diversi komunitajiet. L-għajnuna tissupplimenta u żżid ma l-għajnuna li tingħata u se tibqa' tingħata lil-laqdiet tal-festi fl-attivitajiet li jittellew fil-jiem tal-festa. L-iskema hija possibbli wara ħidma konġunta bejn il-Leża u l-Kunsill Malti għall-Arti. 600,000 euro jkunu jistgħu jintużaw mill-laqdiet volontarji fil-lokalitajiet tagħna biex intaffu ftit mill-ispejjeż tagħhom meta jkunu qed itellgħu xi attivitajiet kulturali. Permezz ta' dan il-fond ukoll qed niżguraw li nelevaw ukoll il-prodott finali għaliex kull għaqda ħajkollha inqas issa spejjeż u bekk tkun tista' tinvesti fil-prodott finali tagħha. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Arti, Luke Dalli, qal li l-fond jgħin lil laqdiet volontarji jħaffu l-pis finanzjarju tagħhom u jkunu jistgħu jtellgħu aktar attivitajiet kulturali. Il-Ministru Owen Bonnici qal li din il-kollaborazzjoni bejn is-settur kulturali u dak tal-infurzar tirrifletti l-importanza ta' servizzi taż-żamma tal-ordni fl-organizzazzjoni ta' attivitajiet pubbliċi ta' kwalità. Il-Ministru Byron Camilleri spjega li l-inizjattiva tneħħi pis finanzjarju minn fuq dawn l-organizzazzjonijiet u tkompli saħħaħ l-appoġġ tal-forzi tal-ordni fil-komunitajiet tagħna.